Ir-realtà, aktar ma jgħaddi żmien, is-soċjetà qed issir aktar elettronika. Jiġifieri b'mod ġenerali u xi kultant mingħajr ma nirrealizzaw sirna nużaw aktar it-teknoloġija fil-ħajja tagħna. Anki n-negozji huma parti minn soċjetà elettronika. Anzi f'dan il-każ, illum ħafna negozji ta' kull daqs jekk ma jinvestux fit-teknoloġija ma tantx se jkunu kompetittivi. Għalhekk nibtet l-idea ta' eBiz. eBiz u proġett f'ħidma bejn il-Ministeru tal-Ekonomija u l-intrapriżi żgħar u l-kumpanija TCTC li se tkun qed toffri s-servizzi tagħha biex is-sidien ta' negozji żgħar u medji jitgħallmu dwar e-commerce u l-e-marketing fost affarijiet oħra. Min barra l-Ministru tal-Ekonomija Chris Cardona għat-tnedija ta' dan il-proġett kien hemm preżenti wkoll il-membru parlamentari f'isem l-Oppożizzjoni Kristi De Bono. Ovvjament l-IT u n-negozji bħalissa ser ukoll dipendenti ħafna bl-online shopping, pereżempju jidħol negozji ta' retail u allura meta inti issaħħaħ in-negozju tiegħek permezz ta' għodot tal-IT, issaħħaħ in-negozju tiegħek ukoll u qed tsir iktar kompetittiv. Ta' min jgħid ukoll li pajjiżna nafu li waqa' sitt postijiet lura fejn jidħol kompetittività u allura kull tip ta' inizjattiva, speċjalment tidħol mis-setturi mill-intrapriżi privati bħal din inizjattiva huwa dejjem tajb u għalhekk il-Gvern Nazzjonali sar żgur li jissapportja inizjattivi bħal dawn. Matul il-konferenza tal-aħbarijiet ħareġ kif bejn l-2008 u l-2013 in-negozji żgħar u medji jew aħjar l-SMEs żdiedu b'4,800 u bħolqien ta' 7,000 job. eBiz u indirizzat l-aktar għal negozji tal-familja, managers ta' kumpaniji żgħar u medji, sidien ta' ħwienet, għal dawk self-employed u anke għal dawk li huma interessati li jitgħallmu dwar is-settur tan-negozju. L-applikazzjonijiet se jiftħu din il-ġimgħa. Għal aktar informazzjoni wieħed jista' jżur is-sit elettroniku www.ebiz.com.mt.